Waqt laqgħa tal-Kumitat tal-Abbozz tal-Liġijiet, l-Ombudsman Anthony Mifsud tratta l-privatizzazzjoni tal-istarijiet u sostna mappella biex din ma twassalx biex jitnaqsu drittijiet tal-pubbliku fis-settur tas-saħħa. Il-Kumitat tal-Abbozz tal-Liġijiet iddiskuta l-Ombudsman plan għas-sena li ġejja li tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra fejn l-Ombudsman Anthony Mifsud indirizza lill-Kumitat u għamel diversi proposti għal aktar effiċjenza fl-operat ta' dan l-uffiċċju bibdil fit-terminu ħalli jkun hemm aktar stabilità. L-Ombudsman tkellem ukoll dwar il-privatizzazzjoni u l-mod kif din għandha tkun fid-direzzjoni tajba u semma l-privatizzazzjoni tal-isptarijiet u qal li l-Ombudsman ressaq proposta dwar loti ta' servizzi privati li hawn taħt il-ġurisdizzjoni tal-Ombudsman. Dan biex ikun assigurat li drittijiet taċ-ċittadini ma jkunux mit-tifsa. U tkellem dwar il-lobbying u qal li meta dan isir jista' jkun hemm nuqqas ta' trasparenza li jwassal għal governanza negattiva. Id-deputat nazzjonalista Clyde Puli tkellem dwar l-investigazzjonijiet tal-Ombudsman, semma l-Forzi Armati ta' Malta u qal li f'dan il-każ kien hemm ċirkostanzi fejn il-Ministru responsabbli qal li l-Ombudsman ma jindaħalx fl-investigazzjonijiet. Dwar dan l-Ombudsman sostna li l-uffiċċju tiegħu għadu ma rċevix ir-rapporti li talab mingħand il-Gvern biex jinvestiga l-każi tal-Forzi Armati. Clyde Puli rrefera r-rebħa legali riċenti għall-Ombudsman li jista' jinvestiga dawn il-każi u stasa se jseħ u d-diem il-promozzjonijiet li huma dubjużi fl-armata. Clyde Puli tkellem ukoll dwar il-privatizzazzjoni u qal li issa din il-privatizzazzjoni hija aggressiva f'numru ta' servizzi akbar u għandu jinsab mod kif l-Ombudsman jibqalu ċerti drittijiet. Dan għaliex bl-awtoritajiet preżenti il-pubbliku mhux dejjem qed ikun protett. Ix-Shadow Minister għas-Saħħa Claudette Buttigieġ tkellmet dwar il-privatizzazzjoni tal-istarijiet u qalet li l-Ombudsman għamel dikjarazzjonijiet b'saħħithom f'dan ir-rigward. Claudette Buttigieġ qalet li l-Ombudsman qed isostni li qed jinħoloq monopolju privat fl-enerġija u s-saħħa li qed jiġu preġudikati drittijiet ta' min ifittex rimedju. Dwar il-privatizzazzjoni, l-Ombudsman qal li qed jissuġġerixxi li jsiru emendi fil-liġi. Qal li hemm ukoll il-konsiderazzjonijiet ta' drittijiet tal-ħaddiema u tal-pazjenti wara li jkunu għaddew mill-proċeduri.